Din hija edizzjoni speċjali ta' qribna. Pajjiżna issieħeb fl-Unjoni Ewropea 21 sen ilu, fl-2004. Minkejja il-benefiċċji li setet ġabet magħha sħubija, kien hemm ukoll diversi sfidi ewlenin li Malta kellha tħabbat wiċċha magħhom. Żgur waħda minn dawn l-isfidi kienet il-fatt li pajjiżna kellu jaddatta ħafna mill-liġijiet biex ikunu konformi mal-acquis communautaire, il-korp kollu tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Apart il-fatt li pajjiżna minħabba d-demografija tiegħu u li hu gżira żgħira popolazzjoni densa għandha l-ħtiġijiet uniċi tagħha li żgur huma differenti minn pajjiżi ferm akbar minnu. Ukoll kienu meħtieġa ħafna riżorsi amministrattivi ġew adottati bidliet fis-sistemi legali u regolatorji, kif ukoll taħriġ għall-impjegati pubbliċi. Kien hemm ukoll impatt fuq is-settur agrikolu u tas-sajd u anke xi tradizzjonijiet fejn regolamenti ġodda u kwoti fuq il-produzzjoni kienu ta' sfida kbira għal bdiewa u sajjieda żgħar. Kien hemm xi setturi li kellhom jitnaqsu jew jiġu ristrutturati biex ikunu vijabbli taħt ir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Sfida oħra kienet dik ta' kumpaniji Maltin, speċjalment negozji żgħar u medji li sabu ma' wiċċhom konkurrenza akbar minn kumpaniji Ewropej b'aktar riżorsi. Kif ukoll Malta bħala pajjiż fl-Unjoni Ewropea u fl-ispazju Schengen u minħabba l-qrubija tagħha lejn l-Afrika kienet waħda mill-aktar pajjiżi impattati b'immigrazzjoni regolari. Malta ma setgħetx tirrifjuta d-dħul ta' migranti regolari u b'hekk kien hemm pressjoni fuq il-politika tal-immigrazzjoni, is-servizzi soċjali fost l-oħrajn. Li żguru li quddiem sħubija li għenet biex intejbu l-livell ta' Malta jekk bħala pajjiż ma narfux l-individwalità u l-ħtiġijiet tagħha ma nkunux nistgħu narfu dak li hu tajjeb għalina biex b'hekk inkunu nistgħu nibqgħu sodi quddiem deċiżjonijiet imposti fuqna minn pajjiżi ħafna akbar minna. Xhieda ta' dan, eżempju ċaru riċenti, huwa meta Malta minkejja dak li qalet l-Unjoni Ewropea beqgħet issostni lil poplu Malti bis-sussidju tad-dawl u l-fuel fost inizjattivi oħra. Malta għandha tibqa' żomm l-individwalità tagħha filwaqt li tibqa' soda u tieħu dak li tista' biex ittejjeb lilha nfisha.